Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Llum il-programm ġie ispirat wara li attendejt konferenza ta' The Malta Trust Foundation ftit tal-ġimgħat ilu, kont hemmhekk fejn kien jitratta dwar is-saħħa mentali fit-tfal u bqajt naħseb fuq dak li ġie diskuss. Ma kienx konferenza normali ta' ħafna tpaċ speech u insomma nibqgħu fejn konna, anzi kienet konferenza mqanqla fejn ħafna professjonisti ġew flimkien. Għamu ħafna issues serji dwar it-tfal u llum ninsab mhux ixxukkjata imma mħasba dwar is-saħħa mentali fit-tfal. Dan nibet mill-proġett Blossom ta' The Malta Trust Foundation. Dan din hija riċerka illi saret minn tim tal-proġett Blossom immexxi minn Dr. Bernardine Satarjano li qiegħda magħna u għandha tim tagħha illi dawn ilhom jistudjaw fit-12 il-skola, intervistaw kienu jitratta dwar 1250 tifel u tifla fl-iskejjel tagħna. Mhuwiex ma kienx riċerka taċ-ċajt. U fil-fatt illum xtaqt li f'dan il-ftit ħin ta' kuxjenza niddedika ftit ħin għalih. L-ewwel nett grazzi għandna lill-professur Anton Grek li kien hemm f'din il-konferenza u ddiskutejt mhux ħażin u ma kienx konferenza faċli rridu ngħidu. Għandna l-chairman ta' The Malta Trust Foundation illi kienet li riedet illi timbotta din l-aġenda l-eċċellenza tagħha il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca u lil Dr. Bernardine Satarjano illi mexxiet il-proġett. Ħanibdew mal-ewwel għal-punt. Ħanibda bik, Dr. Satarjano. Mela, intom ilkom ħafna snin bdejtu mill-Kinder 1 sal-5 sena sekondarja fis-snin skolastiċi tal-2020-2024. Jiena l-iktar ħaġa ma mbagħad ovvjament tista' tgħidli intex il-riċerka voluminuża ħafna dettalji li impossibbli ngħidu kollox. Ma x'inhi l-iktar ħaġa li tinkwetak forsi fejn sibtu illi il-bniet żgħar l-aktar li rrapportaw abbuż lil mill-iskola li jħossuhom waħedhom ejja nibdew minn hemmhekk u mbagħad ninkomplu nixtarru mal-eċċellenza u anke mal-professur Anton Grek li huwa psikjatra u chairman tas-servizzi tal-psikjatrija f'Malta li żgur huwa qiegħed hemmhekk saqajh mal-art u jmissu l-fibra ta' x'qed jiġri fis-soċjetà tagħna llum. Iva, grazzi ħafna Marija. Li ħareġ mir-riċerka kif qed inti tfal xi kultant il-girls iżommu ġo fihom u toħroġ jiġifieri narrattiva li jesperjenzaw ansjetà waqt li s-subien forsi ġieli joħorġuha behavioral bimġiba. Ħafna drabi il-kuntest huwa tal-iskola, jiġifieri Blossom huwa bbażat fl-iskejjel li hu ironiku u li ħafna drabi il-problemi mhumiex tal-iskola nnifisha. Imma l-problemi huma ġejjin bil-background ta' tfal. Jiġifieri meta naraw l-istatistika, it-tfal li jirrapportaw fuq problema relatata ma' affarijiet akademiċi huma ftit ħafna, però meta tfal jindirizzaw it-tim ta' Blossom, jiġifieri it-terapisti u l-counselors jaraw x'inhu l-qiegħ tal-problema tal-imġiba ħażina jew tal-ansjetà, ħafna drabi jkunu problemi li huma ġejjin minn problemi familjari, minn problemi tal-fejn qegħdin jgħixu, mill problemi tal-ħin nieqes minn mal-relazzjonijiet tat-tfal mal-ġenituri, jista' jkunu problemi wkoll online. Jiġifieri il-bżonn huwa ġej minn ħafna affarijiet. Issa meta jkunu żgħar rapport ta' ċertu elementi ta' biża', ta' rabja, ta' ansjetà, iżjed ma jikbru imbagħad f'adolescenza imbagħad ikun hemm problemi ta' ħbiberija u problemi ta' ideat ta' suwiċidju, problemi ta' saħra li dawn minn nifisom iżjed ma jikbru. Jiġifieri l-abbuż ma jibqax irrapportat iżjed ma jikbru imma jiġi rapportat li iżjed meta jkunu żgħar, allura hemm patterns ta' it-tfal huma u jikbru x'jagħmlu. Meta il-terapija tibda minn meta jkunu żgħar it-tfal, jiġifieri meta l-Blossom jibda jopera u anke l-counseling jopera minn meta jkunu żgħar, ħafna drabi l-problemi jiġu indirizzati mal-ewwel allura ma jilħqux jakkumulaw. Meta mbagħad ikun hemm il-counseling service li jsir fl-iskejjel medju sekondarji mingħajr ma jista' jkun kellu biżżejjed ħin dedikat għal counseling fil-primarja, jista' jkun il-problema tkun kibret, akkumulat u jkollhom bżonn ħafna iżjed sessjonijiet ta' terapija ta' bżonn tal-counselors. Issa mbagħad nispjegaw x'tagħmlu bħala proġett Blossom għax importanti li n-nies jafu, jkunu jafu. Eċċellenza, jiena niftakar li dakinhar ftit tal-ġimgħat ilu inti
ħadd pjaċir bl-attendenza, però nkwetajt bir-riżultat ta' din ir-riċerka. Inti timbotta ħafna anke meta kont president iżur l-iskejjel dejjem trid tisma' l-tfal. L-tfal mhux dawk li jirrappreżentawhom imma lilhom ilek għaddejja snin u nirringrazzjak għaliex issa għandna mappa, għandna stampa anzi li turi li s-saħħa mentali fit-tfal hija inkwetanti. X'inhu l-aktar dak li qed jinkwetak meta rajt din ir-riċerka? Fl-aħħar mill-aħħar wieħed tajb jkun jaf li l-Project Blossom, the Malta Trust Foundation, bdietu fl-2016. Firri hemmhekk li jiġi analizzat il-findings tal-aħħar isu sentejn snin akademiċi, ġifieri u Bernardin mill-findings li ġabu il-counselors tagħna fl-iskejjel, u mbagħad analizzat u ħarġet din ir-riċerka organizzata u li tatna insight qawwi. Ġifieri hemm pattern kif qalet Bernardin u l-ħsieb tagħna huwa proprju biex nindirizzaw minn kmieni, ġifieri l-early intervention. Xi riċerka turina li meta inti għandek imbagħad mental health challenges in adulthood meta tikber ħafna minna, ħafna għandek percentaġġ sostanzjali tkun diġà bdiet timmanifesta ruħha il-problema ta' saħħa mentali ta' 14-il sena. U allura aħna lek qed naqbduhom propju primary level u kif qed tajjeb Bernardin jekk ma naqbduhomx hemmhekk u allura nindirizzaw at that point in time meta jaslu mbagħad f'livell ta' secondary school l-affarijiet jitlu jisu ħanajdu taħt it-tapit. U l-iktar ħaġa li qed tinkwetani jien f'dal-findings li ħafna mit-tfal qed jersqu l-qudiem għall-counseling ġejjin minn familji tradizzjonali. Ġifieri di persentaġġ li jiena qatt ma bsart ngħid il-verità. Ġifieri familji tradizzjonali fejn għandek dysfunction ta' familji li unfortunately qed tkun riflessa propju fuq it-tfal u t-tfal jitkellmu ġol iskejjel. Hemm ukoll l-element ta' neglect, din ukoll ma nistax nifhimha. Neglect jiġifieri traskuraġni li t-tfal jiġu pereżempju bi ħwejjeġ anke ma jinħaslux. Jiġifieri dawn huma elementi li mhumiex karatteristiċi tagħna l-Maltin mhix normali li anzi isa l-perspettiva donna il-mod ta' kif inħarsu lejn l-affarijiet li l-familja tan-norma tradizzjonali hemmhekk hemm stabilità u allura hemmhekk ridu nindagaw aktar x'qed jiġri. Ġifieri Bernardin semmit il-ħin kemm il-ġenituri qed ikollhom ħin ma' tfal u rridu ngħidu ġifieri ċirkustanzi soċjoekonomiċi tal-ġurnata tal-lum li laħqu magħna anke fuq livell Ewropew daw il-fatturi ilhom hemm imma issa laħqu magħna wkoll. It-tfal minn kmieni mhux qed ikun hemm iċ-ċans ta' dik li ngħidu l-attachment. L-attachment bejn it-tarbija u l-omm u l-missier. U di l-kwissjoni tal-attachment m'aħniex forsi qed ngħiduha bis-serjetà biżżejjed għax l-attachment jaffettwa n-nuqqas tiegħu, jaffettwa l-iżvilupp kognittiv, emozjonali u emotional regulation qed tidher ukoll ħafna fil-findings tagħna. Professur Anton Grek, inti riċerkatriċi, l-eċċellenza tagħha li tmexxi l-imma inti tkun on the ground tisma' dejjem tisma'. U inti taf eżatt x'qed jiġri, ġifri inti l-istampa aħjar minnek ma setax ikolli fl-istudju. X'inhu jiġri fit-tfal tagħna? Kien hemm anke xi studju tal-ESPAD jekk tista' tikkoreġini li 40% ta' tfal u adolescenti qed jesperjenzaw xi forma ta' ansjetà. X'inhu jiġri inti li tkun hemmhekk on the ground? It-tfal huma mera ta' x'qed jiġri fil-kbar. Ġieri it-tfal jixorbu x'qed jiġri fil-kbar. Ġieri din mhijiex kwistjoni sfortunatament ta' tfal biss. Imma s-soċjetà bħala soċjetà mad-dinja żviluppata kollha mhux Malta biss. L-ansjetà qed iżżid u iżżid ħafna. U hemm ħafna raġunijiet. Waħda hija li sirna fast ħafna. Il-ħajja saret fast ħafna. U d-demands kibru. Il-bniedem ikollu ċertu ammont ta' enerġija fih, jagħmel xi ħaġa, jagħmel task, jiġi ċans biex jirkupra, ittiġeħ l-enerġija biex jagħmel xi ħaġa oħra. Il-lifestyle li qed ngħixu llum din mhix issir.
Ġifieri tant naqbżu ma' ħaġa l-oħra. Li qed ikollna ħafna dak li ngħidulu burnout. Burnout x'inhu? Qisu għandek karozza ħarqetilha l-magna. Tant m'għandekx ċans tirkupra fil-ħajja illi tneħħi l-enerġija u r-riżorsi kollha. Issa jekk għandek ġenituri burnt out, x'tistenna fit-tfal? Ħafna tfal jiddispeċini nisma' li jmorru l-iskola m'għandhomx indafa biżżejjed, mhux ippreparati biżżejjed, nemmen li kull ġenitur iħobb ħafna tfal tiegħu. Mhix kwistjoni ta' nuqqas ta' mħabba, ma' kwistjoni tal-riżorsi Inti tal-bniedem. li tiltaqa' ma' tant pazjenti, qed tara din jiġifieri tara ċara il-tfal qed jiġu abbandonati u ħut mit-tfal għax mhux kollha ovvjament. Għal iskola, aktar mill-kelma abbandonati ngħid il-ġenituri jew il-carers għax ħafna mhux ġenituri biss, ma ġbaqalhom is-saħħa u l-enerġija biex jieħdu ħsiebhom. Għalhekk qed titfal huma rifless tal-bar. Ovvjament imbagħad hemm ħafna affarijiet oħra, ġifieri pressure fuq it-tfal stess. Jien ħaġa li għandi issue kbira għalihom illi affarijiet illi suppost huma ta' gost ta' pjaċir tfal bdilni jagħmlhom feżamijiet u stress. Ġillun biex tilab ftit maċem dak li marru ġaground joqogħdu jilagħbu tfal. Jħassam konna żaraħna u jiena niftakarni nilab fit-triq in-noli. Bin-nursery trid tgħaddi eżami minnu l-aħjar teta' żgħira diġà bil-ħajerarki bejniethom minnu l-aħjar u mhux l-aħjar. Tajjeb li jkun hemm formal education għal min għandu talent biex jiżviluppah, imma mhux kulħadd, anke pereżempju sempliċi play, jew dan. Allora sirna bil-lessons, bil-eżamijiet, u naħseb it-tfal hemm bżonn jirbħu lura t-tfalija. Ġifieri l-ikbar rigal li nistgħu nagħtu l-tfal u li nerġgħu nagħtuhom it-tfalija. Taqbel ħafna miegħu nirdu ngħidu inti għandek esperjenza twila fl-edukazzjoni barra li l-Aziz Papa tiegħek kien għalliem tant popolari bħal-qormi u fl-iskejjel diversi, inti wkoll kont edukatriċi wkoll. Qed taqbel miegħu għaliex? Ġifri naqbel mal-professur bla dubju ta' xejn, imma veru, intilfet it-tfulija. Anka l-edukazzjoni, ġifri apparti li għandna edukazzjoni templated, jew tiffitja fiha jew ma tiffitjax għax u taqa' barra. Imma wkoll l-edukazzjoni tajnija perspettiva oħra. Studja ħajkollok ġob tajjeb, studja ħal ma tbatix. Dat diskors li kontinwament tisma'. Jiġifieri il-fatt li aħna anke qed nirreġimentaw kważi mokk it-tfal li inti tmur l-iskola biex ma tbatix, tmur l-iskola biex ikollok ġob tajjeb. Dawn huma perspettivi skorretti ħafna li qed nimmodjaw it-tfal f'adulti wkoll ta' ċertu mod jiġifieri li inti ma tistudji inti tmur l-iskola l-ewwel nett biex inti kollok l-opportunità li tikseb dinjità. Number one, li inti tkun tista' tinteraktja u tkun tista' timxi l-qudiem f'ħajtek imma b'mod mingħajr ma jkollok dipendenza fuq ħadd ieħor. Imma mhux tmur l-iskola biex inti ma tbatix, sorry. Jiġifieri x-xogħol l-ewwel nett kollu fih tbatija anke min imur taħt l-air conditioning ibati b'ċertu mod. U allura qegħdin anke imbażżawhom, jiġifieri dissa di apparti mill-istress u l-ansjetà li fil-fatt jirriżulta b'mod qawwi hawnhekk fir-riċerka li għandna, imma wkoll il-fatt li aħna dawn it-tfal mhux qed intuhom kif taqbad tgħid is-sens ta' fera. Jien niftakarni mur l-iskola issa orrajt qed nitkellem decades mhux ħażin, ma konniex immorru b'dik iċ-ċertu toqgħod, anzi konna mmorru biex kważi għax ħanaraw anke l-ħbieb, għaliex ħanintaqgħu mal-grupp tagħna, għax ħanilabu fl-imkien. Imma rarament illum it-tfal tismagħhom jgħidu jinħammur, anke għandna xi ħaġa li wkoll ġiet identifikata mill-analiżi tar-riċerka li għamlet Bernadin u l-fatt li għandna tfal li jbatu biex jagħmlu l-ħbiberija. Jiġifieri mhux biss it-tranzizzjoni minn skola għall-oħra u minn oħra għall-oħra, imma mbagħad ibatu biex jagħmlu l-ħbieb. Issa di minn fejn niġejja anke din worth it li wieħed jindaga għax int meta għandek ukoll ħbiberija dik ukoll hija supportive fiha nfisha.
jekk m'għandekx u ma tistax tagħmilha, qed tħossok esklus. Ħadd kompli il-pressa u ħanajtek is-sadness, id-dwejja speċi li inti m'għandekx ħbieb, m'għandekx ma' min titkellem, m'għandekx ma' min forsi tilab jew tuħu gost, jiġifieri daw fatturi li kollha qed juru. Xtaqtek tgħidilna x'sabet ir-riċerka fuq di x'inti kontet li kemm tfal illum qed ibatu mas-solitudni. Iva, jiġifieri fil-fatt waħda xi ħaġa li tinkwieta ħafna lit terapisti mhijiex meta tfal joħorġu id-dwejja ir-rabja bl-imġiba ħażina, imma li iżjed li tinkwietom meta ma jgħidu xejn. Meta ma jipprovaw ma jurux li għaddejjin mill-problemi, meta jipprova jaħbu. U fil-fatt it-terapisti u l-counselors fil-iskoli medji u sekondarji irrakkontaw kemm inkwetanti li jaraw tfal weħedhom ġurnata wara l-oħra. Fejn iġejja di li tfal toħossuhom weħedhom? Elementi li ġieli tfal jipprovaw jaħbu il-familja tagħhom minn xi xini għaddejja u lanqas ifittxu l-għajnuna għax jipprovaw iżommu l-affarijiet u forsi b'sens ta' lealtà lejn il-ġenituri tagħhom minn xi ikunu għaddejjin iżommuhom ġo fihom. Hemm ukoll elementi li huma relatati ma' bullying, relatati ma' ħbiberiji ta' esklużjoni, jiġifieri ukoll xi ħaġa li forsi innotaw li l-iskejjel jista' jkun fil-break ta' nofsinhar ma jkunux iddedikaw attivitajiet li huma attraenti għat-tfal differenti, personalitajiet differenti, b'ambjent differenti, b'nazzjonalitajiet differenti. U allura jkun hemm gruppi ta' tfal li jgħaddu ħinijiet weħedhom. U dawn, sfortunatament, huma tfal li żjed li huma bidejat ta' suwiċidju, bidejat ta' ħsara li nhom infushom. U ħafna drabi jiġifieri terapisti jindunaw jgħidu da kif da kollu ma konna indunajna b'xejn u dik hija inkwetanti. Professor Grek, għaliex qed taħseb li għaliex minn fejn jiġi tfal toħossuhom waħedhom? Mela, niġu għall-punt tal-edukazzjoni. Xogħol l-edukazzjoni m'għandux ikun biss is-suġġetti l-Ingliż, Malti, Science li huwa importanti. Imma l-edukazzjoni vera hija li tibni il-karattru tal-bniedem. U ta' żmien ir-riċerka qed turi ħafna li aħna meta jitkellmu fuq intelligenza mhijiex biss academic intelligence kemm taf lingwi xjenza hekk. Imma hemm dik li jgħidula emotional intelligence. U l-iktar li jagħmel suċċess fil-ħajja mhux min għandu l-iktar degrees, imma li għandu l-emotional intelligence. U sfortunatament maħniex nagħtuha biżżejjed importanza fl-edukazzjoni. U l-emotional intelligence kolonna importanti ħafna minna, hija kif int tirrelata man-nies, kif int tagħmel ħbieb, kif int taċċetta l-ħaddieħor bid-diversitajiet tiegħu, kif int tifhem u tagħder u tirrelata. U nemmen li għandna ntuha ħafna aktar importanza fl-edukazzjoni. Jekk nagħtuha importanza għal din, awtomatikament it-tfal ħajkunu iktar kapaċi jagħmlu ħbieb u jbatu inqas mill-fatt li jkunu lonely. Illum anke maħabba s-social media u hekk għaw ħadd tfal li l-mod kif jinterattjaw ma' ħaddieħor huwa wara screen li mhix ħaġa ħażina. Fil-fatt jiena korrett inti iktar tista' titkellem għax inti qiegħed on the ground man-nies iktar milli jiena. Illum qed naraw tfal minn età żgħira u anke adolescenti fejn qabel kienu joħorġu. Illum qed jippreferu joqogħdu online mal-ħbieb. Hija realtà din. Realtà kbira, jien ġieli jgħidli ġenituri li jgħidu li t-tifla l-kbira kien ikolli ġlied magħha għax siba biex tiġri barra. U għandi t-tifel iż-żejr ġlied miegħu għax qatt ma jrid joħroġ mill-kamra. Din hija realtà ġifieri li għax kollha din tapprovaw, ġifieri llum it-tfal jippreferu joqogħdu ġewwa. Mhux kulħadd imma ħafna minnhom il-network soċjali, id-dinja soċjali, tiġri biss minn ġol kamra. Hija l-aħfef mod. X'inti ma tridx tindirizza ċertu challenges ta' mara screen, imma għalkemm kif qed ngħid għandha t-tajjeb tagħha wkoll għax tagħtik network kbira, però m'għandix tkun l-unika mezz kif inti tirrelata man-nies. Jiena ma nafx eċċellenza, hemm ġenituri, jiena tkellimt ma' xi ġenituri wkoll li qalu li t-tfal
meta jkun pereżempju weekend, laqas biss jaraw, mhux kulħadd jinqafel fil-kamra, kulħadd talih, kulħadd itektek fuq il-mobile jew il-computer jew jilgħab il-PlayStation jew xi logħba oħra biex ma nagħmilx riklami. U l-ġenituri għalihom. Hija realtà din ġifieri jew. Hija realtà u għandna ġenituri nkwetati għax laqas joħorġu jieklu minn ġol kamra. Imma wkoll hemm jiena għadni nkun fl-iskejjel ġifieri ħafna uffiċjali ta' skejjel inkwetati għaliex pereżempju jmorru tfal binas l-iskola, jorqdu fuq il-bank, għax jagħmlu lejl propju fuq il-lop jew fuq il-computer ġifieri. Yes, it is worrying u hawnhekk hawn l-issue tal-addiction ġifieri tat-teknoloġija ġifieri u rridu nindirizzaw din għax imbagħad hemm tidħol anke tivverġa mhux biss fuq kif jekk di qed iżommhom lura milli jagħmlu ħbieb in person għax qed jagħmlu biberja virtwali imma mbagħad in person qed ikunu ishom ħossuha diffiċli aħjar wara screen għax ishom safe. Jista' jkun ukoll ġejja minn ċertu affarijiet jiġifieri dal-istadju dal-istudju dal-analiżi ma ħarriġ dawn l-affarijiet jiġifieri ħanajtek ishom assumptions u meta minn stejjer li nisimgħu waħda taqqat mal-oħra. Ġifieri tivverġa wkoll anke fuq l-obeżità li kollu it-tfal sedimentary għal ħafna ħin, ġifieri mhux jiċċaqlqu mhux jagħmlu eżerċizzju biżżejjed u aħna nafu li l-problema tal-obeżità hija xi ħaġa mill-iktar reali. Eċċellenza, meta kellimtek fl-aħħar ta' dan il-konferenza tant tajba li għamilt u tnejlek tajba mhux biex qiegħda quddiem, qed ngħidlek tajba għaliex anke għalilek professur smajtek tiddibatti b'sinċerità u kienx hemm biża' bejnietkom it-tim ta' professjonisti varji minn psikologi, terapisti, counselors fl-iskejjel li ħadd pjaċir kien hemm diskussjoni reali mhux kulħadd isu baqa' lura imma le. Kien hemm dibattitu mqanqal, però inti qed li issa ma tixtieq qafaw, jiena nafek biżejjed inti ma tixtieq qaf fuq dil-karta ma tiswa xejn jekk ma jiġri xi ħaġa u inti kont qed li xtaqt li tinbena policy paper. Ġifieri dan issa mhix ħajjiġri minnu eċċellenza. Diġà kellna l-ewwel meeting ma' rapporters ħanaraw eżattament biex nirrekordjaw dak kollu li ntqal, sewwa x'ka kollu li ntqal tkun ħasra kbira jekk intilef għax ikompli ħanajtek jikkumplimenta dak li insapaw, ġifieri kellna l-professur Grek fil-faġġejt kotaċċi 3 darbiet minn ġurnal lokali fuq dak li qed dakinhar Dr. Roberta Attart, naħseb se ninsal xi ħadd barra żgur. Mela ħani qafel. Min? Il-professur Jazen Xerri. Ġifieri hemmhekk kif tajjeb inti kien hemm imħuħ speċjalizzati, esperti fil-settur u kienu qed ikomplu u kienu kritiċi, għalhekk kienu mhux għadu hekk plaċidi u dik ħadd gost biha jiena. Kienet pożittiv, kienet kostruttiva. U mbagħad anke l-parteċipanti, ġifieri min attenda, ukoll kienu qegħdin irresqu l-quddiem ċertu ħsibijiet u allura dan ma jrid jintilef xejn. Qed naraw kollox u policy paper, jista' jkun hemm mal-education se taħdmu mal-Ministru tal-Politika Soċjali fejn ikun involvi s-settur tas-saħħa x'għandna l-Professur Grek huwa chairman tas-servizzi psikjatriċi. Ġifieri biex dan ix-xogħol issa nimxu l-qudiem. Inti x'tixtieq, Professur Grek, ma tfadlilniex ħin imma bħala chairman tas-servizzi psikjatriċi għandek umbrella enormi. Però dan wieħed dar-riċerka nagħmel li ħatejn ħafna. Inti x'tixtieq bħala passi l qudiem? Jien nixtieq xi affarijiet waħda li ikun hemm iktar aċċess għal min għaddej minn problemi. Però aktar minn hekk li t-tfal tagħna nagħtuhom l-emotional intelligence u nagħmluhom resilienti. U dan nagħmluh mhux biss b'edukazzjoni ma b'imħabba billi nagħtuhom lifestyle tajjeb ħafna affarijiet oħra. Dan mhuwiex exercise akademiku, imma huwa sens ta' lifestyle. Biex tqajmu wkoll kuxjenza wkoll, tqajmu kuxjenza. Jiena nirringrazzjakom immens għax naf kemm intom il-ħajja tagħkom hija
hektek li telliftek mill-li tara ċertu pazjenti l-lum għet nħosni ftit ħadd. Ħanarawhom iktar tard. Nirringrazzjak bħala ċermen tal-servizzi psikjatriċi u anka bħala kontributur f'dan il-proġett. Allura nirringrazzjak Professur Grek, l-eċċellenza, grazzi ta' din l-enerġija, grazzi ħafna x'mingħajr din l-enerġija huwa importanti li jkollna nies bħalek din fibra qawwija soċjali. Grazzi Dr. Bernardin Sattarjano u t-tim kollu tiegħek milli għamiltu din ir-riċerka. Grazzi immensu, jiena disponibbli għalikom f'każ li jridu nerġgħu nimbuttaw u forsi jkollkom xi riżultati minn dan il-proġett. Ħsibuni jekk jogħġobkom. U grazzi ħafna, grazzi lid-direttur James Azzoppardi, ringrazzja l-Ivan Gaffiero wkoll li qed jgħinni f'dan il-programm, nirringrazzja lil min il-kamera milli għandi hawnhekk u anke dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. Segwu Kuxjenza fuq Facebook, ta' Instagram u anke Facebook biex tagħmlu kuntatti miegħi għax jiena magħkom qed nibni dan il-programm. U nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.